Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu l-opportunità li jkompli jiltaqa' mal-bdiewa sabiex tkun tista' tkompli il-konsultazzjoni kif huwa permezz ta' konsultazzjoni biss illi kull politiku jista' jifhem aħjar x'inhuma l-isfidi tal-bdiewa. Dan kien l-għan ewlieni tas-sitt laqa li kellu l-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar 3 snin flimkien mal-bdiewa fejn fost l-oħrajn iddiskutew ir-raġuni wara ż-żewġ protesti li organizzaw dan ix-xahar. Kenna l-opportunità llum fost oħrajn li nispjegaw l-bdiewa il-verità dwar dak li qed jaffaċċjaw dwar min kien responsabbli għal-liġi illi fil-fatt għaddiet u l-gvern bl-ebda mod ma ġab eċċezzjoni biex jiddefendi l-interessi tal-bdiewa Maltin u tal-bidja u għalhekk kellna l-opportunità anke li jkun jistgħu jsaqsu d-domandi biex nispjegaw imma l-bdiewa fehmu illi l-gvern irid jagħmel iktar, il-gvern ma jistax jibqa' jwaħħalla fl-Ewropa u lanqas fatt ieħor għan-nuqqasijiet tiegħu. Barra minn hekk il-bdiewa qed jiffaċċjaw żieda fl-ispejjeż li wħud minnhom huma ħtija tal-gvern stess. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq ukoll li ma jistax ikun li jibqgħu jinħattru nies inkompetenti f'karigi għoljin għax dawn ma jagħmlux xogħolhom kif suppost u ma jgħaddux ir-rakkomandazzjonijiet meħtieġa. Għal din il-laqgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat minn Tony Bezzina, ix-Shadow Minister għall-Agrikoltura u s-Sajd, u minn David Aġus, ix-Shadow Minister għall-Fondi Ewropej. Preżenti wkoll għal din il-laqgħa kien hemm Bernice Bonello, ix-Shadow Minister għaż-żgħażagħ u l-ħolqien ta' spazji ġodda u Ian Vassallo Ħaġi, ix-Shadow Minister għall-Kura Primarja u s-Saħħa Mentali.